feel the music with a Sony Walkman. Dan kien l-ewwel reklam tal-Walkman li kien inħoloq u beda jiġi manifatturat mill-kumpanija Sony waqt li ħareġ għall-beħ għall-ewwel darba 45 sena ilu, propju fl-ewwel ta' Lulju tal-1979. Whole new light. The Walkman from Sony, the one and only. Dak li għal-ħafna kien mod innovattiv ta' kif jisimgħu il-mużika fejn iridu, għal-oħrajn kien ifisser rivoluzzjoni li tat bidu għat-teknoloġija kif nafuha llum, inkluż bl-użu tal-headphones fil-pubbliku. Sa 10 snin wara twelid tiegħu kienu nbiegħu madwar 100 miljun Walkman madwar id-dinja kollha. Sal-1999 il-beħ kien qabeż il-186 miljun. 50 snin il-beħ tal-każettes beda jisboq il-beħ tal-vinyls, l-aktar medium popolari għad-daq tad-diski sa dakinhar. Minkejja dan ir-relevanza tal-Walkman bdiet kull ma jmur tnaqqas bl-introduzzjoni ta' innovazzjonijiet ġodda bħalma kienu is-CD players bil-beħ tas-CDs jispiċċa qbeż dak tal-każettes fl-1991. Eventwalment minkejja l-iżviluppi kollha anke f'verżjonijiet dejjem innovattivi tal-Walkman, il-produzzjoni tiegħu twaqfet fil-Ġappun fl-2010 waqt li l-aħħar mudell ta' każett plejer fl-Istati Uniti ħareġ fl-2004. Dwar din il-parti fl-istorja tal-evoluzzjoni mużikali u l-modi li żviluppaw anke bl-introduzzjoni tal-Walkman tkellimna ma' min anke esperjenza tal-rivoluzzjoni mill-qrib ħafna. William D'Amato f'isem D'Amato Music Store fil-Belt Valletta li qdem ħanut tad-diski fid-dinja għalinna l-irrelevanza tal-Walkman kienet waħda kbira. Kien compact u inti fl-istess ħin sajt toħroġ il-mużika li tażel inti miegħek barra mid-dar ġifieri u kienet ħaġa rivoluzzjonarja, kien hawn craze kbira. Kienet anke ġifieri in-nies kienet accessory. It was a very popular accessory. U spjeganna wkoll il-perkors li ħadet din ir-rivoluzzjoni mużikali mill-Walkman għas-CDs u lura għall-vinyls. Il-każett mbagħad ħareġ is-CD. Wara l-każett ħareġ is-CD. U wara s-CD arġajna morna lura għal-vinyl. Il-muża kienet ħadet daqqa mhux ħażina ħabba l-internet downloads back in the early century, iżda bis-saħħa tal-vinyl il-mużika raġat qiegħda tinbih.